Il-pittura titolari fil-Bażilika ta' Sant'Elena f'Birkirkara qed tiġi rrestawrata sabiex terġa' tingħata l-glorja kollha tagħha. Din il-pittura hija l-ikbar biċċa xogħol fuq it-tila tal-artist Francesco Zara, l-artist wara bosta xogħlijiet artistiċi reliġjużi f'pajjiżna. Il-proġett ta' restawr jinsab f'idejn Valentina Lupo u Marija Grazia Zenzani mill-Atelier del Restauro. Lupo saħqet li wara li tniżlet il-pittura minn posta f'Ottubru u sar ix-xogħol ta' dokumentazzjoni, instab li l-pittura kellha ħsara estetika minħabba lega ta' nugrufun mix-xemat li jintużaw fil-Knisja u l-verniċ fuq il-kulur li sfar ma' żmien. Lupo rrakkontat kif it-tindif żviela xi ħaġa interessanti fil-pittura fin-naħa tal-kuruna ta' Sant'Elena. Sibna li kien hemm xi żoni bil-ġib, sibna 4 toqob li ġew stukkjati fi żmien u fuq wara tat-tila mat-tila hemm imqabbad isu bħal injama li qiegħda eżatt wara l-kuruna. Hemmhekk jindika li kien hemm support u dawn it-toqob x'aktarx kienu ġew użati biex titpoġġa kuruna ta' vera, f'im darbi kienu jkunu tal-metall, tad-deb jew tal-fidda, però s'issa minn dokumentazzjoni li sibna u anka minn nies ġifieri l-iktar anzjani li hawn Birkirkara ħadd ma jiftakara. Hija saħqet li wara li l-pittura titnaddaf kollha isir xogħol ta' konsolidar qabel il-pittura terġa' tittella f'posta. Il-propostu Monsignor Paul Carmel Vella saħaq li din il-pittura turi l-istorja sħiħa ta' Sant'Elena. Dan hekk kif il-pittura turi lil Sant'Elena ssib is-salib ta' Kristu fl-art imqazza li blajnuna tat-tifel tagħha l-Imperatur bniet bażilika fl-istess post. Monsignor Paul Carmel Vella saħaq li dan il-proġett kien mistħoq sabiex jibda x-xogħol biex jiġi protett il-patrimonju kollu li għandha din il-bażilika. Il-Bażilika ta' Santa Elena hawnhekk Birkirkara hija waħda mill-eżemplari tal-barokk, jiena nsejjaħlu barokk Malti, tal-barokk Malti. U allura meta inti għandek knisja bħal din ma jistax li ma jkollokx l-affarijiet li hemm ġo fiha fosthom il-pittura ma jkunux qegħdin ukoll f'posthom. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.